Sondaġġ ikkummissjonat mit-Times wera żieda fil-fiduċja fil-Partit Laburista filwaqt li tibqa' sezzjoni tal-poplu li qed tgħid li ma tridx tivvota fl-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej. Skont il-kumpanija Esprimi li wettqet sondaġġ ma' 650 ruħ bejn it-22 u 30 ta' Mejju, il-Partit Laburista jikseb kważi 51% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista iġib mal-40% li jfisser distak ta' madwar 10.4% li jirriżulta f'distak ta' madwar 30,500 vot. L-istariġ ta' Times jgħid li dan ir-riżultat xorta jfisser riżultat ta' 3 siġijiet kull wieħed għaż-żewġ partiti, b'riżultat viċin ħafna ta' dak li nkiseb fl-2014 fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. It-turnout f'dan l-istariġ huwa previst għal 72.4% li jfisser żieda fuq l-aħħar stariġ ta' April. Il-partit iż-żgħar qed jingħad li jiksbu 8.8% tal-vot. 12% ta' dawk li ma votawx fl-aħħar elezzjoni ġenerali qed jgħidu li se jivvutaw lill-Partit Laburista. F'din l-istess kategorija mill-elettorat huma 6% li qalu li jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Skont dan l-istariġ il-Partit Laburista jikseb l-ogħla fiduċja fost il-kategoriji kollha tal-età fejn fl-etajiet ta' bejn il-25 u l-34 sena u dawk li jgħoddu 65 sena jew aktar, il-Partit Laburista huwa appoġġjat id-doppju tal-Partit Nazzjonalista. Fost ir-reġuni imbagħad il-partiti jaqsmu bin-nofs l-appoġġ. L-istariġ ippubblikat mit-Times ma weriex riżultati marbuta mal-mexxejja.